Inselmilkom. Hekk kif joqrob is-sajf sena wara l-oħra dejjem nisimgħu l-istess diskussjoni dwar l-immigrazzjoni. Mhux ta' bxejn li ċ-ċittadini Maltin bħal ċittadini Ewropej xebgħu jisimgħu retorika u qed jaqtgħu qalbhom mill-Unjoni Ewropea fejn tidħol din il-kwistjoni. Din il-ġimgħa rajna jiżviluppa l-każ tal-MV Aquarius fejn l-Italja ħadet deċiżjonijiet li morru kontra l-liġijiet internazzjonali marittimi. Min-naħa l-oħra Malta onorat l-obbligi tagħha. Minkejja li ma kienitx l-awtorità li mexxiet is-salvataġġ, Malta xorta waħda kienet lesta li tassisti fi kwalunkwe evakwazzjoni medika li setgħet inqalet fil-waqt li batet provvisti ta' ikel u xorb fuq il-vapur. Iżda li lim minn dan, ma nistax ma nsemmix żewġ punti importanti. L-ewwel wieħed hija dwar il-ħtieġa li bħala pajjiż nibqgħu maquda fuq din il-kwistjoni. Ma jistax ikun li fil-Parlament Malti nitkellmu dwar front wieħed fil-waqt li fi Brussel tkun okkażjoni oħra biex nattakkaw lill-Gvern Malti. M'hemm l-ebda kontestazzjoni dwar li l-Italja kisret ir-regoli internazzjonali marittimi. Filli kienet qed tikkoordina s-salvataġġ u filli ordnat li l-MV Aquarius jaqaf ħesren f'nofs ta' baħar fil-waqt li qaltlu biex ma jidħolx fil-portijiet Taljani. It-tieni punt huwa dwar il-fatt li qegħdin nittrattaw ma' ħajjiet umani. Hemm min jgħid sew għamel Salvini għaliex hekk hemm bżonn biex l-Unjoni Ewropea tiċċaqlaq. Issa fil-waqt li nifhem il-frustrazzjoni ta' ħafna għalija huwa inaċċettabbli li nipperikolaw il-ħajjiet tal-persuni b'dan il-mod. Ir-realtà hi li b'dan il-mod mhux issolvi xejn. Il-problema hi li għandna ħafna pajjiżi madwar l-Unjoni Ewropea li assolutament ma jinteressomx isibu soluzzjoni li taħdem jew inkellet iħossuhom komdi jippritkaw minn fuq il-pulptu mingħajr ma jiċċaqalqu subajhom. Malta il-parti tagħha tagħmilha u bixxieraq li nistennew li pajjiżi oħra jagħmlu l-parti tagħhom ukoll. Allum inselmilkom.